Fid-diskors li ħejja bir-reazzjoni tiegħu għall-baġit ta' tnien li għadda, il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech affiġa wkoll dwar it-taxxa fuq il-pensjonijiet. Dan fost taħwit ieħor li żvelalu l-Prim Ministru Robert Abela fil-kontroreplika tiegħu it-tlieta dwar partijiet li l-kap tal-Partit Nazzjonalista ma laħaqx ara fil-ħin allokat lilu u jikxfu b'mod ċar kif l-Oppożizzjoni mixja politika tad-dilettanti. Mid-diskors li laħaq tqassam lill-medja qabel is-seduta ta' tnejn joħroġ ukoll kif anka dwar il-pensjonanti f'pajjiżna Grech u kompletament maqtuħ mir-realtà. Fil-fatt tkellem dwar xi taxxa li anzjani jħallsu fuq idħul mill-pensjoni, meta kif inhu sew magħruf, il-pensjonanti f'pajjiżna ilhom eżentati minn kull taxxa fuq il-pensjoni tal-irtirar għal dawn l-aħħar 7 snin mill-baġit tal-2017. Miżura li wkoll kienet ġiet estiża fil-baġit tal-2022 biex tkopri kull dħul ieħor minn impjieg wara l-età tal-irtirar. Iżda d-diskors tiegħu fil-verżjoni li qassam lill-medja u kiteb hekk. Minkejja li l-kola suppost qedem biex tgħin lil dawk li l-aktar għandhom bżonn, il-Gvern xorta qed jintaxxa. Għal min ftit euro fil-ġimgħa inqas jagħmlu differenza din id-daqqa fil-laħam il-ħaj, partikolarment meta l-ħajja tkun qed tola. Effettivament bit-taxxa fuq il-kola il-Gvern ikun qed jagħtik bit waħda u joħodlok bl-oħra. Jekk nifoka fuq il-pensjonanti, it-taxxa fuq il-kola tfisser li żieda fil-pensjoni ta' €2.76 fil-ġimgħa biss. Iżjed minn hekk it-taffiġa tiegħu tigrava meta wieħed jinnota dak li kiteb u kellu l-intenzjoni li jgħid fl-ogħla istituzzjoni brabta mal-intaxxar ta' żieda tal-għoli tal-ħajja il-kola. Skontu jekk miżieda ta' €8 fil-ġimgħa lil budget 2025 tal-pensjonanti, dawn se jispiċċaw jieħdu inqas minn €3 wara il-qtuħ tat-taxxa. Anke jekk ma teżistix, ikun ifisser allura li l-pensjonanti mhux biss kienu qed jiġu ntaxxati, iżda qed jiġu ntaxxati brata li lanqas biss teżisti. Fil-fatt waqt li l-ogħla rata li ħaddiem f'pajjiżna jista' jinqabad biha ta' 35%, skont dak imħarbex minn Bernard Grech, il-pensjonanti qed jiġu ntaxxati birata ta' 65%. Konferma oħra tal-politika ta' konfużjoni u ta' populiżmu ċip minn partit immexxi wkoll minn kap li anke nqabad jevad it-taxxa tiegħu personali.